Eżis-semija ta' Radio Marija nilqakom għal programm ieħor naturali, programm imtella minn Radio Marija b'kollaborazzjoni ma' BirdLife Malta fuq kidba ta' Jason Aloisio. F'pajjiżna jikbru għadd sabiħ ta' siġar xi wħud hekk imsejħa siġar Maltin. U oħrajn li jiddaħlu mill-bniedem mal-medda tas-snin għal skopijiet agrikoli jew dekorattivi. Iżda x'inhuma eżattament is-siġar Maltin u liema huma? Sabiex ikollna tweġiba għal dawn il-mistoqsijiet u għal aktar tarif dwar is-siġar li jikbru f'pajjiżna, Jason Aloisio intervista lil Alfred Ibal Dacchino, ambientalist u awtorità lokali dwar is-siġar ta' Malta. Alfred, ma nkun qed ngħid xejn ġdid jekk nisqar li f'Malta għandna nuqqas ta' siġar xi ħaġa li naħseb jafa' kulħadd. Però taħseb illi minn dejjem kien hekk jew inkella kien il-bniedem illi tul is-sekli naqqas sew l-att ta' siġar f'pajjiżna? Le, fil-passat imbiegħed il-gżira kienet miksija sewwa bis-siġar. Kien hemm iktar minn nofs il-gżira billi kienu gżejjer kienu miksijin bis-siġar u l-iktar żewġ siġar li kienu komuni kienu dekka li najdula s-siġra tal-prinjol, jew z-nuber, u l-balluta. Naturalment, il-siġra tal-znuber li għanda dawk il-waraq isom labar, kienet iktar komuni meta il-klima kienet iktar kisħa, u meta bdew jihdu, meta bdew timbidel il-klima u dawk is-siġra li għandhom il-waraq wisħajn, pal tal-balluta, bdew jihdu huma iktar fil-kwantità. Dawk huma l-aktar żewġ siġriet li kienu komuni, imma ma jfissirx li dawk is-siġar biss li kienu komuni. Naturalment l-injam tagħhom, speċjalment tal-balluta, huwa injam tajjeb u kif nafu pajjiżna kien aw kien immexxi minn imperi barranin, l-Arab, r-Rumani. Illi Romani kienu kontribuċċjaw ħafna biex ħawlu u żaraw ħafna siġar ta' żebuġ. Infatti illum baqa' xi siġar antik ta' żminhom bħal siġar tal-binnija u hemm xi siġar ta' żebuġ li nstabu riċentement tlieta biss illi jagħmlu żebuġ bajdani isu avorju. U ma siġar antiki, u ma siġar li l-frott tagħhom huwa tajjeb ħafna fis-sens li tal-bidnija jirreżisti ċertu mart li s-siġar fl-Ewropa ma jirreżistux. U anka s-siġar ta' żabbuġa bajdanija ukoll għandu l-karatteristiċi tajbin tiegħu kemm għall-ikel u kemm ukoll għat-tasir. Imma meta ġew l-Arab imbagħad dawna mħabba raġunijiet kummerċjali. Peress li hemm domanda kbira fuq il-qoton, daw jaqtaw is-siġar biex jiżraw il-qoton għax kien iġib iktar flus. Naturalment bil-battalji u l-assedji dak iż-żmien kien isir kollox tal-injam u għall-bini ta' djar, għall-bini ta' roti, għall-bini ta' anke xi vapur ta' xi ġifen, xi ġfieni tagħhom għall-ħatab, allura daw dejjem kienu jonqsu. Imma għaw Malta insibu li kenna bej wieħed u ieħor ma' 60 speċi differenti ta' siġar li jistgħu jitqisu li huma Maltin. Hemm uħud rari, hemm uħud li nqerdu, hemm uħud li għadhom magħna. Issa, meta tajt siġar Maltin huma siġar illi kienu jinstabu f'Malta minn qabel ma' ġil bniedem, jew inkella hemm anke minnhom illi daħħalhom il-bniedem f'Malta forsi bdew jikbru wieħedhom ma' żmien. Kullum jitqisu siġar Maltin. Sawa, mela, siġar li huma Maltin ngħidulhom indiġeni. Siġar indiġeni. Huma siġar li jikbru għal Malta, imma jinstabu jikbru wkoll madwar il-pajjiż Mediterran. Sallija, pereżempju, fuq pajjiż Mediterran. Imma is-siġar li kienu jikbru Malta u li nsejħulhom indiġeni. Kienu jikbru hawnhekk qabel il-bniedem rifess fuq dawn żejjer, jiġri dawna naturali. Ma ġabhomx miegħu l-bniedem. U minħabba illi Malta qiegħda daqshekk imbeda minn
mill-art l-Europa l-iktar viċin għalija u l-Afrika edan beda sew, daw għatma sa ta' kellom kuntat ma siġar bħalom l-annaħta l-Europa u l-annaħta l-Afrika. Allora, bizmin, bisnin, bleċiren ta' snin u l-luf ta' snin, dawna il-ġenetika tagħhom iffurmat kemm xejn differenti għal kemm meta tarhom, ma tarafhomx. Imma il-ġenetika tagħhom kif huma mibnin huma differenti għaliex l-ambjent naturali tagħhom u l-klima tagħhom huwa differenti minn postijiet oħra. U dawk huma s-siġar li ngħidulhom Maltin is-siġar indiġeni. Imma kif għadt inti, meta l-bniedem rifess fuq dawn il-gżejjer, ilu, nafu li ilu, qabel nbdew il-piramidi, għax it-tempji li għandna Malta huma iktar qodma mill-piramidi. Mbagħad il-bniedem li kien jiġi minn postijiet oħra sqallija u daw jiġu żmien Kartaġin u Feniċi. Kienu ġieli nġabu xi siġar li kienu jintużaw fil-bidi u fl-agrikultura. Inti semmejt iż-żebbuġ pereżempju. Iż-żebbuġ. Iż-żebbuġ hemm daqsxejn ta' x'isbu, imma li kont ġejbija issa. Kif nafu li siġar Maltin huma Maltin? Pereżempju, fiż-żmien tal-ħaġar, meta kien jimnu t-tempji, dawna kienu jisaqfuhom l-injam u jużaw affarijiet tal-injam u jużaw għodda tal-injam u jqabdu l-ħatab tal-injam li kienu jġibu minn siġar li kienu jikbru f'gżejjer Maltin. U minn studji arkeoloġiċi li saru f'pajjiżna instab ta' fejn tissib dana il-faħam issib il-lex is-sedu l-huma u l-irmit u jsibu anke pollin u trab tal-labra tad-dakra tas-siġar fil-dan fl-istudji li jagħmlu. Ta' siġar li kienu jeżistu nagħar, jiġri kif naqbad ngħid. Jekk is-siġra tar-rant instabet, is-siġra tal-żnuber instabet bħala da, is-siġra tal-ballut instabet. Allora dan is-siġar dak iż-żmien kienu jeżistu. Jeżistu. Li 100% dawn huma siġar indiġeni, siġar Maltin, għax meta ġil bniedem użhom, ma ġabhomx miegħu biex joqgħod jużhom għax kienu ġew siġar kbar. Imma siġar li ġab il-bniedem huma huwa. Nistgħu ninkludu ċerta siġar tal-frott jew inkella siġar li huma utli bħal ħaruba pereżempju. U anki siġar tal-frott bħal ċitru u siġar tal-frott irqi u siġar tal-lews. Issa l-istudji li jsiru fuq is-siġar dana hemm cut-off date, speċi hemm perjodu li jekk inġabu qabel dak il-perjodu jissejħu arkeofiti, jiġifieri dawna siġar li ġabhom il-bniedem li kien qiegħed taw fuq dil-art. U dawna biż-żmien ukoll sabu ruhom jikbru anke fis-selvaġġ bħal ħarruba pereżempju. U l-lews. U l-lews u t-tin u r-rummin. U dak il-perjodu huwa perjodu qabel instabet l-Amerika. Jiġifieri ma setgħu qatt inġabet siġra minn barra il-Mediterran. Mill-Amerika, għax l-Amerika kienet da qasmis juba. Allora, minn dak il-perjodu qabel instabet, jitqisu bħala arkeofiti. U siġar Maltin huma magħmula minn siġar indiġeni, jiġri dawk li kienu jikbru qabel il-bniedem, ġi fuq dawn il-gżejjer, u siġar arkeofiti illi ilhom jikbru fil-gżejjer Maltin iktar minn 500 sena mill-lum. Dawk jiffurmaw siġar Maltin. Inti semmejt ġejri siġar li kienu minn dejjem jikbru f'Malta sa minn qabel il-waslu tal-bniedem u oħra li daħħal il-bniedem u mbagħad xi wħud minnhom bdew jikbru weħedhom. Int laħaq bilanċ bejniethom taħseb jew inkella kien hemm minnhom li kienu ta' teddida għall-oħrajn, ħadulhom postom biex niftehmu? Le, għaliex is-siġar li huma meqjusa bħala arkeofiti u wkoll hemm ċerta question mark fuqhom għax l-istudji għadhom mhumiex daqshekk estensivi. U ma kollha siġar Mediterrani, jiġri l-ħarruba aktar xi li ġiet minnaħa tal-Vant. U l-ħarruba ovvjament hija siġra li hawn Malta ma napprezzawhiex, imma l-ħarruba hija siġra li il-miżwed tagħha fih ħafna karatteristiċi u s'intendi dak iż-żmien kienu jużawhom anke għall-mediċina tradizzjonali. Infatti, is-siġra tal-ħarrub hija waħda mill-ewwel siġar f'pajjiżna li kienet tiġi maniġġjata.
U tajdli kif. Il-ħarrub kifat dak jagħmlu l-miżwet. U l-miżwet minn barra li fi żmien tal-aksan kal-bniedem kien jieklu, kienu kolli tuħ bħal alf għal-bejjem. Issa, il-dawk li kien ikollhom l-irzizet, il-ħarruba hija siġra li tikber fi blat u ma iktar ma jkollha ħamrija f'qira u ma jkollix ħamrija sinjura iktar tikber mod naturali. Il-ħarruba hija siġra illi siġra tista' tkun jew ikollha fjur irġiel, jew ikollha fjur nisa. Jiġifieri, jekk inti għandek siġar nisa biss, qatt ma jistgħu jagħmlu miżwet. Għax m'hemmx siġra raġel li bil-fjuri tagħha ddakkar. Għanda trab ta' dakra li dakkar il-fjur nisa, għedna għandu metodi sempliċi biex niftehmu sawa. Allora, l-bidwi x'kien jagħmel? L-bidwi kien madwar ir-razzett iħawwal ħafna siġar li huma nisa. U f'nofshom jew fil-viċin tagħhom ħall iħawwel raġel siġra raġel biex jekonomizza fuq l-art, m'għandux bżonn ħafna arġiel. U r-raġel siġra raġel wieħed kienet iddakkar is-siġar nisa kollha. U s-siġar nisa kienu jagħmlu ħafna imżieħed. Issa peress li hija siġra tal-Mediterranu aħna hija parti mill-Mediterranu, allora nina saħbet posta u hekk u hija meqjusa llum li hija siġra indiġena illi daħlet sewwa u hija meqjusa wkoll bħala siġra tal-Makja. Hemm siġar oħra wkoll li ġab Rumi kifatlek l-aktar li kienu siġar tal-Frott, imma kollha fuq l-istess linji tal-ħarruba, illi llum ħadu posthom u m'għamlu l-ebda impatt u ma kienu tal-ibda teddida għall-siġar Maltin. Mela wara dak it-tarif dwar is-siġar Maltin għaddu issa għad-diska. Id-diska ta' din il-ġimgħa żgur li ħafna minnkom smajtuha għaliex hija l-famuża Earth Song kliem u mużika ta' Michael Jackson. Earth Song hija belied b'elementi ta' mużika blues, gospel u operistika li ħarġet fl-1995. Għalkemm Jackson ħareġ diski oħra b'lirika li tesprimi l-kuxjenza soċjali fosthom We Are the World, din kienet l-ewwel waħda b'tema ambjentali u favur il-ħarsien tal-annimali. Il-lirika tagħha hija bikkja l-erda li l-bniedem qiegħed iġib fl-art u fil-baħar u l-ħlejja li jgħixu fihom. Earth Song hija l-aktar diska single ta' Michael Jackson li jinbiegħed fl-Ingilterra u ntlaqet b'ħafna tifħir minn bosta qdiet ambjentali u li jaħdmu favur il-ħarsien tal-annimali. About all the dreams that
that you set yours and mine. Did you ever stop to notice all the children dead from war? Did you ever stop to notice this crying earth as we make sure? Wara dik is-silta verament sabiħa ta' Michael Jackson naddu għall-aħbar qasira li għandna għalikom illum. Mhux soltu li l-vegans jiġifieri nies li assolutament la jieklu lanqas jużaw prodotti li huma direttament jew indirettament ġejjin mill-annimali jixtru l-awwisti bl-Ingliż il-lobsters. Iżda hekk għamlet Katie Conkin tfajla Kanadiża minn Nova Scotia. Kate iltaqet ma' wista enormi li kienet tiżen aktar minn 10 kg f'ħanut tal-ħut.
għawista ta' dan il-pis ostmat li tkunila teħx aktar minn 100 sena fiħ il-bahar. Katie ħalset $230 biex tagħti il-ħelsien lil dan l-annimal mir-razza tal-krostaċeji. Sejt il-ħanut li wkoll sajjiet aċċetta bil-qalb kollha li joħroġ lil Katie bl-għawista imlaqma King Louie magħha fuq il-lanċa tiegħu u jixħtuha lura fl-ambjent naturali tagħha. Kieku King Louie kien jaf jitkellem, żgur li kien jgħid grazzi kbira lill-prinċipessa li ħarġet il-fluss minn buta u salvat lu ħajtu minn mewta ċerta. U wara dik l-aħbar verament ħelwa naddu issa għall-ittra mingħand Victor Falzon. M'għandna xejn, kemm il-darba smajna lil min jgħid din il-frażi fil-waqt li jqabbel in-natura Maltija ma' dik li nsibu f'pajjiżi oħra. Iżda veru din natura Maltija hija daqstant f'qira? Il-naturalista Victor Falzon flittra li kitbinna din il-ġimgħa jgħid li min jirraġuna hekk aktarx li jkollu għajnejh magħluqin għan-natura li nsibu madwarna. Itri mingħand Victor. Sibijiet fuq in-natura minn Victor Falzon. Dan l-aħħar kont ma' grupp studenti Foresta 2000 u kellhom karta biex jiktbu fiha x'annimali jaraw. Wieħed mill-istudenti wara li ħares ftit madwaru qal li ma'u xejn serta. Din mhux l-ewwel darba li nismagħha. Forsi dan l-istudent kien qed jistenna li ħajara xi ċerva ħierġa minn qalb is-siġar berba l-pup jiġru warajha. Ma nagħtih torza barra għax aħna meta ngħidu annimali is-soltu nimmaġinaw annimali kbar, ninsew li hemm ukoll ħafna annimali żgħar madwarna. Fil-lezzjonijiet tax-xjenza nitalmu li l-annimali huma parti mill-katina tal-ikel, dik li jgħidu la food chain bl-Ingliż, u li kollha għandhom bżonn lil xulxin. Id-daqs tal-annimal mhux importanti, ħanfusa daqs rossa li tgħix mitfuna fil-ħamrija, għandha posta fin-natura daqs blue whale. Jekk dik il-ħanfusa tispiċċa mill-habitat tagħha, tkun inqatet ħolqa mill-katina tal-ikel. U katina maqtuha x'tiswa. Għalhekk meta tkunu mixjin fil-kampanja, ftakru li n-natura hija ħafna iktar sinjura milli naħsbu. Imma n-natura spiss tilab noli magħna u allura rridu nfittxu biex insibuha. X'hemm taħtik il-ġebla, dik il-werqa għalfejn għandha tar fir-rumblat. X'inhi dik it-toqba tonda f'dik il-fera u dawk il-ħjut f'dik ir-rokna? X'inhuma dawk it-tikek ħomor f'nofs din l-elluxa? Dak il-biċċazzok niexef kif daqqa waħda qed jimxi? U dik il-werqa kif rabbit il-ġwienaħ u taret? Fittxu u ferkxu u żommu għajnejkom miftuħin għall-irqaqat u titalmu ħafna sigrieti tan-natura. U dak l-student dak spiċċatella lista l-istun. U kelli nagħtih karta oħra biex ikompli fuqha. Saħħa ħbieb, ħobbu n-natura u niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla. U ngħaddu għall-aħħar rokna tal-programm tal-lum x'nistgħu naraw dil-ħabta. Is-siġra tal-fikus. Waħda mill-isbaħ siġar li jżejnu t-toroq u l-pjazzetz tagħna hija s-siġra tal-fikus, magħrufa xjentifikament bħala fikus nitida. Il-fikus hi familja kbira ħafna ta' madwar 850 siġra u arbu xell. Fosthom insibu wkoll is-siġra tat-tin li jiddaħlet mill-bniedem f'Malta eluf ta' snin ilu. Il-fikus nitida is-siġra li tikber fil-biċ tal-Asja, prinċipalment fil-gżira ta' Borneo u l-Malasja. F'Malta ġiet introdotta mill-Ingliżi biex iżżejjen il-ġoltna tagħhom u żoni abitati. Għalkemm is-siġra tropikali ġifieri tikber f'reġjun fejn ix-xita tinżel bl-abbundanza kważi s-sena kollha, tadatta ruħha tajjeb ħafna għall-klima aktar xotta bħal dik tagħna. Għandha dehra maestuża. Kemm minħabba d-daqs tagħha
li jista' jlaħħaq is-sittin piet kif ukoll għaliex mitzok koħxon tagħha jifirxu fil-wisq kwantità kbira ta' friej miksijin weraq folt. Huwa minħabba f'hekk li l-fikus nitida ddaħlet f'ħafna partijiet tad-dinja. Fil-waqt li f'xi postijiet bħal Florida u l-Hawaii titqis bħala siġra invażiva li toktor u toħnoq l-art li tikber fija, f'postijiet oħra japprezzata li l-qugħ li tipprovdi miħsejjes tat-traffiku u d-dawla mmiexi li jinxtel bil-lejl. Tintuża wkoll biex iddellel djar u toroq mir-raġġi qawwija tax-xemx. Snin ilu fil-wiet ta' Birkirkara kienu tħawlu għadd mhux ħażin minn dawn is-siġar maż-żewġ ġnub ta' triq mit-tfal tal-iskola primarja. Illum kull min jimxi jew isuq minn taħtom fl-eqel ħinijiet tal-ġranet sajfin, żgur li japprezza ddellu l-frisk li jixħtu is-siġar. Dawn is-siġar jipproduċu kwantità kbira ta' frott żgħir u tont tal-lewn sewdini li meta jintrifes itebba l-art bil-meraq skur tiegħu. Jittikel mill-lasafar li minnaħa tagħhom jgħinu biex ixerdu ż-żerrija ta' ġo fih. Għalkemm ġilli xi żerrija jirnexxielha tinbed fix-xquq fil-bankini u saħansitra fil-fili tal-ħitan ta' djar abbandonati, jidher li r-rata ta' propagazzjoni ta' żerrija f'pajjiżna hi waħda baxxa u ħaġa ferm rari li s-siġra jirnexxielha tikber waħedha fil-kampanja tagħna miż-żerrija li tkun waqgħet fl-art. Għalkemm mhix siġra indiġena l-fikus nitida infittxija ferm mill-lasafar tal-bejt, iż-żakak kabjat u l-isturnell biex jorqdu għalkemm tal-frijej tagħha, speċjalment fl-iljiel it-twal u kessin tax-xitwa. Siġra waħda kbira kapaċi tospita eluf ta' asafar imkennin qalb il-weraq tagħha. Id-dera ta' dawn l-asafar deħlin fi qtajiet fis-siġar fl-imkien mal-ajjat u t-pespis tagħhom hi waħda mid-deriet sbieħ tan-natura li kulħadd jista' japprezza. Sfortunatament f'dawn l-aħħar snin xi entitajiet u kunsilli lokali jidher li jiddikjaraw gwerra kontra s-siġar u fil-waqt li f'xi lokalitajiet qegħdin jinżabrulhom kważi l-frijej kollha, fi bnadi oħra s-siġar qegħdin jinqerdu. Kultant it-tneħija tkun iġustifikata minħabba l-ħsara li l-eruq jagħmlu fil-bini fil-qrib. Imhemm każijiet oħra fejn dan ma jkunx il-każ. Donu li mhux biżejjed li bnejna terz minn Malta, issa l-ftit ħdura qalb il-massa bini li ħloqna hemm ukoll min qiegħed jara żejda. U b'dak it-tarif dwar il-fikus nitida wasalna fit-tmim ta' programm ieħor naturali, programm li jixxandar l-ewwel darba il-ħadd fis-sija ta' wara nofsinhar u jiġi mtenni tlieta fl-erba u nofs ta' filgħodu. Jiena Rosalba nilqakom biex issegwu programm ieħor bħal dan bħallum ġimgħa. Insemmilkom.